It-tema tal-ġublew li l-Knisja Kattolika għadha kemm bdiet Pellegrini tat-Tama kienet ġiet studjata u ppreżentata lill-insara mill-Papa Benedittu XVI permezz tal-enċiklika Spe Salvi, Salvi bit-Tama, li huwa ppubblika fl-2007. Felu is-sentejn mill-mewt ta' Joseph Ratzinger, il-Fondazzjoni Il-Ħajja Fawdex laqqet konferenza bit-tema Il-Kristjaneżmu bħala tama għad-dinja tal-lum. Dan is-suġġett ġie diskuss fid-dawl tat-tagħlim tal-Papa Benedittu XVI. Il-kellim ewlieni l-Arċisqof Alfred Xwiereb li kien it-tieni segretarju personali tal-Papa Benedittu XVI stqar li t-tama nisranija hija tama ċerta. Hawnhekk irrefera għat-tama li l-Papa Benedittu ppreżenta fl-enċiklika Spe Salvi. Konxu mill-kotra ta' tamiet illi l-bniedem iħaddan u jibni il-ħajja tiegħu fuqhom. Papa Benedittu XVI rrid jippreżenta tama li ma tqarraqx, tama ta' min jorbot fuqha. Din mhix għajr it-tama li għandha lill-Alla bħala il-pedament tagħha. Għall-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma fil-Papa Ġwani Pawlu II u fil-Papa Franġisku wieħed jista' jilmaħ b'mod ċar lill-Papa Benedittu għaliex it-teoloġija tiegħu kienet fundamentali biex issawwar it-tagħlim tal-papijiet fl-aħħar kważi nofs seklu. Illi meta ngħidu Papa Ġwanni Pawlu II u meta ngħidu Papa Franġisku nkunu qed ngħidu Papa Benedittu XVI. Mingħajr ma nkun qiegħed nonqos la lil wieħed u lanqas lill-ieħor. Fil-konferenza tnediet it-traduzzjoni għal Malti tal-aħħar ktieb ta' Benedittu XVI x'inhu l-Kristjaneżmu, konsidrat bħala kważi testament spiritwali. U ħejja dan il-ktieb fl-aħħar 10 snin ta' ħajtu, meta kien Papa Emeritu u ġie ppubblikat dritt wara mewtu. Dan ix-xogħol ġie tradott tal-Malti minn Francesco Pio Attart u ppubblikat mid-dar editriċi Reliġjon u Ħajja. Din kienet l-ewwel konferenza organizzata mill-Fondazzjoni Il-Ħajja Fawdex li hija waħda mill-aħħar inizjattivi ta' Monsinjur Mario Grech bħala Isqof ta' Għawdex qabel laħaq kardinal. Il-Fondazzjoni tippromuovi l-formazzjoni kulturali u reliġjuża f'Għawdex.